B'investiment ta' ftit aktar minn 9 miljun euro tlestew ix-xogħlijiet ta' riġenerazzjoni fuq 14 il-blokka ta' akkomodazzjoni soċjali fiż-żona ta' Ħalmula f'Ħażebbuġ. F'dawn il-blokk ta' appartamenti joqogħdu 84 familja. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigo Galdes, intqal kif dan il-proġett jifforma parti minizzjattiva qusa ta' tiswijiet u xogħlijiet strutturali ta' binjiet pubbliċi li nbnew għal skopijiet ta' akkomodazzjoni soċjali fil-perjodu ta' wara t-tieni gwerra dinjija. Fil-fatt dawn ix-xogħlijiet kienu jikkonsistu f'intervent fuq is-soqfa kemm fejn għandu x'jaqsam il-waterproofing ta' bjut u parapetti kif ukoll tibdil fit-trafi tal-metall. Apparti dan twett u xogħlijiet oħrajn ta' tibjit minn ġewwa u minn barra u titjib fi sistema elettrika. One News hawnhekk ħa reazzjoni ta' żewġ residenti ta' Ħalmula li qalulna x'jfisser għalihom dan il-proġett. On the whole dawl u l-bejt ġifiri għamlu l-membrane u twiqi kena l-bipadu tal-injam u twiqi ta' barra ġifiri nbidel totalment u narawa l-bidla ġifiri ħadna r-ruħ għax ma sar xej kienu xej għax hawnhekk 50 sena għandna noqogħdu u rajt ħqat ma sar xejn. Issa nirringrazzjah minn qalbna u proset tal-li għamlinna. Il-Ministru Galdes għal kif illum qegħdin nagħmlu l-akbar proġett soċjali mis-snin 70-ijiet l-hawn bil-bini ta' 1700 dar ġdida tal-akkomodazzjoni soċjali li se jagħtu ħajja ġdida u ċans għal futur diċenti li eluf ta' familji Maltin. Din huwet ukoll wieħed oħra ta' gvern Laburista li mhux biss jibni appartamenti ġodda għal ħtiġijiet tal-familji u żgħażagħ tal-lum li għandhom bżonn l-għajnuna soċjali, ma wkoll ma nabbondunawx l-assi tal-pajjiż l-appartamenti antiki li taw servizz soċjali għal 20 ta' snin u anke biex ovvjament inkomplu nindukraw il-familji li jgħixu fihom. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-awtorità ta' djar Leonid Mekkej saħaq li l-proġett ta' Ħalmula jikkumplimenta oħrajn li qed isiru madwar il-pajjiż fil-qassam tal-akkomodazzjoni soċjali.